Bdiet il-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront tal-5 irġiel mixlija bil-ħtif ta' Carlos Xkembri fejn intqal kif dawn id-dewħ li se jaqtawlu barra swaba u jistupraw lil oħtu. Hawn l-allegat vittma spjega kif l-imputati allegatament ħarġu minn van u bdew jagħtuh daqqiet ta' ponno ħarġuh mill-karozza fejn kien. Xkembri sostna li l-imputati bdew jistaqsuh dwar van misruq waqt li baqgħu jagħtuh. Il-vittma allega li nstaraqlu l-mobile u 1000 euro fi flus kontanti u għastqar li l-imputati waqfu f'pompa tal-petrol u hawn huwa ħarab lejn l-assa tal-pulizija tal-Fgura. Fil-jiem ta' wara skont il-vittma l-qraba tal-akkużati ppruvaw jikkuntattjawh. Intant id-difiża stqarret li fuq il-mobile ta' Xkembri kien hemm evidenza li huwa sara il-van li bdew isaqsu fuq l-akkużati. Tlettixet ukoll il-vittma li qalet kif hi wkoll irċevit telefonata minn Tyson Grek, wieħed mill-akkużati fejn allegatament qalilha ibnek mhux se jeħlisa. Iż-żewġ imputati Torn Manjon u Bertin Azzopardi ingħataw il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro u d-deċiżjoni dwar il-ħelsien mill-arrest ta' 3 akkużati oħra se tiġi deċiża fit-8 ta' Frar. Wara li l-akkużati ħarġu mill-awla, Jeremy Borch, wieħed mill-imputati, instema joffendi lill-vittma u familtu. Bil-maġistrat terġa' ssejjaħlu lura fejn ingħata sentenza ta' 3 ijiem ħabs.